Għaddej ġmielu x-xogħol ta' restawr fis-swar ta' Santa Margherita f'Bormla li nbnew fis-seklu 18. Dan qed isir b'investiment ta' €1,000,000. Id-Dipartiment tar-Restawr u l-Preservazzjoni qed jagħmel xogħlijiet ta' restawr fuq il-ħitan tas-sur li nsab bejn il-Bastun ta' San Ġwan Tuxa u dak ta' Santa Lena sabiex tiġi salvagwardjata din il-parti importanti tal-istruttura. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali u Mbonniċi saħaq fuq l-impenn tal-Gvern biex jippreserva l-wirt kulturali Malti. Dan huwa x-xogħol li qed inwettqu biex dawn is-swar daw il-fortifikazzjonijiet jerġgħu jingħataw il-glorja li darba kellhom. Tajjeb li ngħidu li din hija l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna li qed isir restawr fuq dan l-iswar. U allura għalhekk aħna kburin ħafna din il-ħidma li qed inwettqu. Min-naħa tagħha, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zarafa Civelli faħret l-impenn tal-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr biex iwettqu din l-iskema. Grazzi għad-Dipartiment tar-Restawr illum ninsabu hawnhekk f'Bormla sabiex insegwu xogħlijiet imprezzabbli li jwettqu il-ħaddiema minn dan id-dipartiment iżda wkoll permezz ta' dan ix-xogħlijiet qed igawdu mhux biss ir-residenti imma t-turist lokali u dak barrani. Ix-xogħlijiet jikkonsistu fit-twaqqif tal-armar, tindif ta' ġebelliet ifarfar, il-preservazzjoni tal-patina oriġinali kull fejn huwa possibbli, it-tneħħija ta' tikħil li sar bis-siment kif ukoll il-konsolidazzjoni u l-mili ta' fili b'taħlita li fiha l-ġir idrawliku. Partijiet li kienu ġarbu ħsarat matul it-tieni gwerra dinjija se jinbnew mill-ġdid. Hemm ukoll sezzjonijiet ta' blat li nqasmu f'waħda mill-faċċati tal-foss u dawn qed jiġu stabilizzati b'teknika ta' rbit mal-blat. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-membri tal-Kunsill Lokali ta' Bormla.